Il-Gvern se jkun qed jestendi l-iskema tal-ħaddiema fil-komunità li ġiet introdotta lura fl-2018 u li tassigura riżorsi għal kunsilli lokali Maltin u Għawċin biex iżommu l-lokalitajiet indafqu b'manutenzjoni tajba tat-toroq dan flimkien ma' servizzi ta' kwalità u sostenibbli. Ħabbar dan il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera hekk kif sostna l-importanza ta' din l-iskema li hija għajna l-aktar riżorsi tal-Kunsilli Lokali Maltin u Għawċin. Il-President tal-Assoċjazzjoni għall-Kunsilli Lokali Mario Fava spjega li fl-2018 kien hemm 193 ħaddiem li ġew assenjati mal-Kunsilli Lokali u li rċevew salarju ta' aktar mill-paga minima b'inċentivi fiskali għax-xogħol li jwettqu. Każidna mal-ftehim li konna għamilna propju fl-2017 il-ħaddiema naċċertaw li jkunu koperti anke polza tajba ta' assikurazzjoni kif ukoll igawdu minn benefiċċju anke ta' performance bonus. Dan sabiex inħeġġu aktar il-ħaddiema jaqdu l-ħiliet tagħhom u jaqdu d-doveri tagħhom fil-lokalitajiet. Min-naħa tiegħu id-direttur tad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali Natalino Attart aċċenna għal rapport li sar mill-istess diviżjoni dwar il-funzjonijiet statutorji tal-Kunsilli Lokali għall-2019, funzjonijiet li jinkludu l-bżonn ta' ħaddiema li jaqgħu taħt din l-iskema. Spjega li minn dan ir-rapport ħareġ li l-Kunsilli Lokali qed jinnataw aktar minn 18 miljun u nofs euro għall-indafa u l-manutenzjoni tat-toroq. Min-naħa tiegħu il-Ministru José Herrera spjega li l-estensjoni ta' dan il-ftehim tifforma parti minn politika ġdida għall-Gvern Lokali b'viżjoni għall-10 snin li ġejjin. Issa id-diviżjoni responsabbli mill-Kunsilli se jkollha responsabilità ta' monitoraġġ fuq il-ħaddiema kollha taħt din l-iskema ta' nies li jaħdmu mal-Kunsilli biex indaħlu aktar trasparenza u anke disċiplina u se nipprovdu wkoll aktar ħaddiema biex inżommu l-bliet u l-ħula tagħna notfa kif imiss.